it-23 ta' April jimmarka l-Jum Dinji tal-Ktieb, jum illi fih jiġu ċelebrati l-awturi, il-kotba u l-qari. Kien propju għalhekk li Anne-Marie Grek laqqet madwar 12 tifel u tifla ta' etajiet varji fil-librerija ta' Ħattart, bilan illi it-tfal japprezzaw il-ktieb u dak li wieħed jista' jieħu minnu. It-tfal preżenti kellhom l-opportunità li katru l-imħabba lejn il-ktieb u l-qari, fil-waqt li japprezzaw ix-xogħol artistiku u letterarju li hu meħtieġ sabiex isir ktieb. Fil-fatt f'din l-attività kienu preżenti l-awtur Carmel Kawki u anka l-illustratur Frank Xkembri. Anne-Marie Grek irnexxilha wkoll turi kif il-ktieb jista' jimxi miegħek kull fejn tmur, mill-bank tal-iskola sal-bandli. Jum Dinji tal-Ktieb ra l-bidu tiegħu lura fl-1995 meta l-UNESCO rat il-ħtieġa li tonora lil 3 kittieba famużi: William Shakespeare, Miguel de Cervantes u Inca Laveja, awturi illi kollha mietu fil-ġranet viċin ta' 23 ta' April. Dan kollu bilan illi id-dinja tiċċelebra l-qari, il-pubblikazzjoni u anka l-arfin dwar il-copyright.